It-tnejn il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna mistenni jippreżenta l-budget għall-2013. Il-Ministru Edward Cicluna għada se jkun qed jagħmel stqarrija dwar sitwazzjoni finanzjarja ta' pajjiżna minflok jaqra l-budget. Li se jagħmel huwa li mhux se jaqra d-diskors tal-budget kif tradizzjonalment aħna mdorrin, imma se jagħmel stqarrija mod ġenerali fuq is-sitwazzjoni tal-finanzi u l-ekonomija f'pajjiżna li mhux se tieħu daqskemm tieħu s-soltu bħala diskors tal-budget. B'differenza minn budgets oħrajn, il-budget 2013 se jieħu 3 ijiem minflok 3 ġimgħat. Dan minħabba li wara d-diskors tal-Ministru tal-Finanzi se jkun qed jagħmel l-intervent tiegħu il-kap tal-Oppożizzjoni, segwit bid-diskors tal-Prim Ministru. Il-vot se jkun qed jittieħed għada stess. Il-wib tal-Grupp Parlamentari Carmelo Abela spjegalna se jkun l-istadju li jmiss wara li ġie ppreżentat il-budget. Mbagħad it-tlieta u l-erba' għandna 4 seduti għax għandna 2 filgħodu u 2 flaxija li nkomplu nitkellmu fuq il-budget mod ġenerali għax għalkemm ikun hemm min jiffoka ovvjament fuq is-suġġetti partikolari, mod partikolari l-ministri li għandhom responsabilitajiet ministerjali, però mhux se jkollna dawk il-ġimgħa u nofs 15 ta' diskussjonijiet minħabba li l-budget hemm esiġenzi u skadenzi li jrid jgħaddi il-budget malajr kemm jista' jkun minħabba li nisabu f'April u qed nitkellmu fuq il-budget propju ta' din is-sena stess, is-sena 2013. Il-budget li se jiġi ppreżentat għada se jkun qed iżomm il-qafas tal-budget li ġie ppreżentat f'Novembru li għadda. Il-budget li se jiġi ppreżentat bażikament se jkun more or less l-istess budget li ppreżenta l-ex Ministru tal-Finanzi Tonio Fenech u allura ovvjament dak kien budget maqbul diġà mal-Kummissjoni Ewropea għandna nifhmu allura barra minn hekk il-proċess biex tipprepara budget żgur li huwa aktar għandu bżonn aktar ħin u allura il-fatt li ma setax jiġi infassal budget ieħor ovvjament allura kienet deċiżjoni responsabbli tal-Partit Laburista fl-Oppożizzjoni li qal li jekk jiġi elett kif il-faġġara iżomm il-budget ippreżentat. L-Oppożizzjoni Nazzjonalista mistennija tivvota favur il-budget 2013.